Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Rene, tal-ħarġet l-istedina tijaj. Grazzi Sajjan, tal-istedintni fuq kollox. Biex namlu għadi. Biex namlu dejjem jaħrabu fl-axħar sidna moment. Bil-notes biex ma nfixklekx. Ejwa, darba bil-notes għallimma li tizgitxa li nerġa niftakar. Pero bħalissa kif taf inti biżi bil-festival u koll allura muħi jkun f-700 post differenti. Grazzjak. Grazzi lejlek. Mela Rene, soġġett tal-lum il-vampiri. Ejwa, kienina biex namlu. Ejwa, u seħirġa serja tajba u koll. Il-vampiri u alieni. Da ma nafx il-konċett. Ndunajt laħitlu xie alieni fil-nofs, ma kelli ġdubju, pero ma nafx biħor. Il-konċett ħajkun ġifiri li dan il-vampiru u entita superjuri mill-bniedem u jkun eżempju jara paralex u ħafna minn dal-affarijiet jidħol ħafna dettalji u hekk. ċerti ġajsu ċertu powers li l-vampiri ħajafu li għandhom, ovvjament. ħajat imma background qawwi fuqhom, jiġifieri mill-oriġini tagħhom kollox. Nitkellmu xi ħaġa fuq l-oriġini. Fid-dettall ħajkun. U waħda minnhom ħatkun li jkun hemm alien ship ġejja riesqa. U dal-vampir ikun qed ikun ilu ħafna żmien u daw ikun hemm ix-xjenzati insomma jippruvaw għajmuh jerġgħu dal-vampir biex jiġġielet kontra l-alieni. U x'qed tkun? Imma se tkun animated series? Le, mhux animated series. Nimmaġina production Amerikan. Insejt ejwa minnu ġiġa ħadem xi serje oħra minn li qed jagħmelha. Alright, okay. Interessanti, ma konx naf biha, fimni. Hija hybrid ta' bħalma ħafna series oħrajn illum ħaltu ħaġa oħra. Ġifieri assoċjaw bħala l-vampir alien ukoll. Il-vampir alien ukoll, fimni. L-oriġini tagħhom hu ħafna qdem billi naħsbu aħna, jiġifieri. Ħafna. Jekk tara niedem ħanibdew hekk meta jisu il-kelma vampir xi tfisser fil-verità. Il-kelma vampir ġerament tallega għal kreatura li biex tgħix għandha bżonn tixrob id-dem. Id-dem huwa s-sors tal-ħajja tagħha. Bħal huwa s-sors tal-ħajja tal-bniedem. Il-dem huwa enerġija għall-bniedem, huwa liquids li jiġru ġo fina biex li jagħtuna l-enerġija u li għandna bżonn biex ngħixu. Però ħafna nies ġerment meta tgħidlhom il-kelma vampir jew jgħidulek Dracula, issa nitkellmu fuqu, jew nkella jekk imorru historically imorrulek għal xi tradizzjoni li ġejjin mill-East Europe, jiġifieri il-vampiri kif nafuhom aħna ġerment ġejjin mit-tradizzjonijiet medjevali tal-Ewropa tal-Lvant, speċjalment pajjiżi bħal Rumanija, Bulgarija, Ungerija, li mbagħad ma' żmien imxew lejn il-Ġermanja u fejn il-Ġermanja kien hemm tradizzjonijiet, kien hemm beliefs qawwin, jiġifieri hawnhekk qegħdin nitkellmu mhux fuq fictitious character imma fuq letteralment kreatura paranormali li tiġri fl-iljieli. Jiġifieri qisu n-nies dejjem imorru għall-Medjuev l-ewwel ħsibiet tagħhom għall-vampiri, però fil-verità u forsi tagħmel sens anke għalfejn fil-Lvant tal-Ewropa kien hemm di tradizzjonijiet għall-vampiri. Anke mħabba l-fatt li il-vampir il-tradizzjoni toħodna ħafna qdem, jiġifieri jekk inti tmur fil-mitoloġija Eġizza, Griega, anke Mesopotamja. Kien hemm propju kreaturi li tista' xxebbaħhom ma' dak li aħna llum ngħidu l-vampiri, jiġifieri. Mhux bil-fors huwa taħt format uman, jiġifieri il-vampir mhux dejjem huwa uman. Għax ma nafx jekk tħaġ tal-Mesopotamja. Fil-fatt għandi hawnhekk ħax. Kif jiddiskrivuh Mela
Fil-fatt ħanibdew hekk. Il-Mesopotamja fil-verità il-dik tagħhom pjuttost dej jiddiskrivu bħala demon, dak li aħna nsejħulu demon. Jew ġin, ma però ġin huwa spiritu. Noqdu attenti. Aħna hawnhekk qegħdin nitkellem fuq propju kreatura fiżika. Fil-fatt l-eqdem żewġ vampiri li għandhom fil-Mesopotamja huma żewġ divinitajiet. Waħda minnhom hija famuża ħafna li hija Lilith. Lilith kellha bżonn l-enerġija tieħu l-enerġija tal-bniedem biex tgħix. U li ieħor huwa Lamashtu li huwa demon li huwa l-parallel maskili kważi ta' Lilith. U minn hemmhekk bdiet titwieled dil-kultura vampireska tista' tgħid qabel ma ġie Kristu ħanejdok before Christ. Però mbagħad jekk pereżempju inti tieħu l-Greċja kellhom l-Strangers, kellhom ħafna kreaturi oħrajn li they absorb energy, għaliex aħna l-vampir dejjem assoċjaw li jiġi xi ħaġa jgidmek fuq u jixroblok id-dem. Mhux bil-fors. Il-vampir jista' jkun anke jixroblok l-enerġija b'modi oħrajn. Jiġifieri f'ħafna kulturi qodma xi tip ta' xi ħaġa tiġi jixroblok id-dem jew l-enerġija tiegħek kien hemm. Li sibt jiena pereżempju li tal-Iran jassoċjaw mal-ġin. Sawa, u meta kienu għadu jindagaw fuq dal-affarijiet, jista' jkun li kienu xi nies feral, fim? Għax huma jiddepiktjawhom li jkunu sufin ħafna, u meta bniedem ikun feral jiġi sufi ħafna. Barra dik, dak huwa meta tara bniedem sufi jew tista' tgħid tista' xebħhom annimal. Dak id-dib ta' vampir kien iktar jeżisti fis-South America mbagħad. Jiġri fis-South America il-vampir jieħu ħafna iktar mill-Ewropa l-figura ta' shapeshifter. Dan fil-li tara ħisek bniedem fil-li tara ħisek annimali. Jiġri speċjalment l-iktar annimal li kien assoċjat mal-vampir kien propju ċita fil-verità. Jiġri kellhom kreaturi li fil-li jkun forma ta' bniedem fil-forma ta' ċita. Aħna fl-Ewropa iktar konna nqabluhom mal-farfetti lejl minħabba Dracula ma dik ġejja mill-letteratura fil-verità. Għax jekk kien hemm annimal li fil-letteratura fil-cinema xeddur il-kelma bħalissa narawh bħala l-arch enemy tal-vampir li huwa l-wolf. Il-werewolf u l-vampiri dejjem narawhom jiġġieldu fl-imkien sarin jiġġufuha meta nitkellem fuq is-cinema. Però fil-verità jekk kien hemm annimal li l-vampir dejjem kien assoċjat miegħu qabel ma twieled Dracula u dak kollu l-letteratura ġabet magħha. Kien propju l-wolf li kien l-annimal assoċjat mal-vampir għax huwa annimal li jħantja bil-lejl. U aħna nafu li l-vampir joħroġ għal kaċċa tiegħu propju bil-lejl. Issa mal-ħin hemm storja, però rridu nifqu naqra ftit infittxa. Mhux problema, l-qalb kolli għax tajjeb. Għax kif qed tissemmi l-wolf. U mill-Mesopotamja ġifieri mxejna mbagħad għall-Eġizzjani. Fl-Eġizzjani ma tantx tħadd fuqha dwar il-vampirizm. Ma nafx jekk tista' xittina naqra aktar kontekst fuqha. Huma li kellhom l-Eġizzjani as such bħal Mesopotami kienu divine creatures li kienu jgħixu billi joħdu l-enerġija tal-bniedem. Fil-verità qabel il-Grigi as such ma kienx hemm xi kreaturi li actually daw jiġu jattakkawk bil-lejl u jħantjawk bil-lejl. Propju mill-kultura Griega ma bdiet ħirġa din tal-vampir kif nafu ħellu. Huma kemm għall-Mesopotami però kemm għall-Eġizzjani u hawnhekk forsi fejn issa tibda tagħmel l-association inti mal-aljeni u ngħidlek għalfejn. Għax kont naf li ħtiġini biha però it makes sense ukoll ħanejdlek għalfejn. Għax hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq żewġ l-ewwel nies kulturi li kienu sinjura ħafna fl-idejat tagħhom inti qed tissemmi l-Mesopotamja daw literalment kellhom l-ewwel metropoli fid-dinja. Ejja. L-Eġizzja nafu kemm kienu kultura avvanzata meta tara l-bina tal-piramidi tal-Sphinx kollox tinduna u x'dak mill-wirt li anke llum għadna nsibu daw kuljum għadna nsibu xi ħaġa ġdida minn għandu tinduna kemm kienu nies avvanzati ħafna. Infatti it-tempji li hemm il-Greċja huma mibnijin fuq tempji eqdem minnhom. Tisibu dal-aħħar. Però dik kull imkien, pereżempju inti jekk tara anke issa biex ma noġġux xawra mis-suġġett, però inti jekk pereżempju nieħdu Malta, Tapin huwa mibni fuq tempju ta' Apollo. Il-kappella tal-Burmaret Minister l-istess hija mibnija fuq tempju
eqdem ta' żmien ir-Rumani. Li t-tempji kienu jibnew fuq tempji oħrajn, dik dejjem kienet. Fil-fatt l-uniku tempju pagan li salva tista' tgħid u nqalef fi Knisja Kattolika huwa l-Panteon ta' Ruma. Dak kien tempju dedikat l-Apollo, fil-fatt bekk hemm dik it-toqba fin-nofs minn fejn tidħol ix-xemx, għax Apollo kien l-alla tax-xemx. Però mbagħad meta Ruma inqalbet minn pagana l-Kristjana, dak l-uniku tempju li veru żammew u ġas qalbuh bażilika dedikat lil Madonna minn is-Ser żball. Però dak l-uniku tempju li veru salva u ma nbidilx. L-oħrajn twaqqew jew kienu waqgħu forsi anke biżmien. Għax dawk li tissemminti pereżempju fejn hemm l-Akropoli u hekk dak qabelhom kien hemm tempji oħrajn. Però dawk kienu tempji kienu mhux waqgħu u mubnew tempji oħrajn. Kien hemm remains ta' tempji ħafna qdem li forsi kienu waqgħu ma' żmien li mbagħad fuqhom ibnew it-tempji li nafu llum iva. Xort antiki. Għax kull li antiki inti jekk tara t-tempji li hemm illum l-Akropoli dawk minn qabel żmien ir-Rumani. Qabel ir-Rumani, eżatt. Insiex il-kultura rumana ħafna minna hija misruqa mill-kultura Grika, ġifieri anke dak jekk tara l-allat li kellhom ir-Rumani, pratikament daw ħadu l-allat li kellhom il-Griegi u ġas bidlulhom ismijietom, jiġifieri. Xi ħaġa oħra x'di tħadd fuq tal-Griegi u l-vampiri, imma nixtieq nħalli lilek bħala repellent fil-Kristjaneżmu nafu li jżommu s-salib, itu daqqa ta' xi zokk ġo qalbu, insomma, nifdulu xi ħaġa ġo qalbu. X'kellhom dak iż-żmien? Old school, tarka u xapla. Jiġifieri dawk kienu old school. Jiġifieri għax imbagħad inbidlet l-istorja, għalhekk xtaqt nidħol fil għalhekk issa ħaniġu bil-mod il-mod. U però kont ħanimkom fuq il-Mesopotami u l-Grik, ħallim daw nimxu date order. Daw għal-jom kienu divinitajiet. Jiġifieri għad-differenza tal-Grigi li fejn hemmhekk inqalbu f'monstri, fi kreaturi berba saqajnu bil-ġwejnaħ u diversi forom oħrajn. Għalhekk qed l-kumbat bit-tarka u bix-xapla, xi bad kien imur l-eroj u bix-xapla u bit-tarka jew forsi xi jkun hemm xi alla jteħ xi alma speċjali kien jirbaħ il-battalja. Però dawk kienu they were divinities xi dawk kienu jibżgħu minnhom mhux għax biss kienu jiġu jieħdulhom l-enerġija ma kienu propri divinitajiet. Issa aħna nafu kemm fil-kas tal-Mesopotamja, speċjalment fil-kas tal-Eġittu, hemm dal-lajdut li fil-verità id-divinitajiet tagħhom ħafna jaħsbu li kienu nies li ġew propju fid-dinja bi spaceship, kienu differenti minna, daw il-fatt li rawhom niżlin mis-sema għalihom kienu Allat. Jiġifieri jiena nemmen li fi żmien speċjalment l-Eġizzjani issa ta' kien hemm xi ħaġa simili għax jekk tara l-bini tagħhom għal dak iż-żmien kien daqsxejn avvanzat. Jien spiċċajt fil-vampiriżmu u l-Greċja antika meta bdejt naqra fuq kien hemm wieħed li kellu kokka robotika. Ma dak ma dik it-tejta għal dak hemm film fuq u fil-fatt. Li kien jagħmel Titans, li kien jagħmel l-armi tat-Titans. Eżatt, U mbagħad kien hemm ieħor li referu għalih qisu vampir. Li kien qisu bħal alchemist tagħhom. Ma dik dik differenti, dik ħafna magic, però m'hemmx vampirizmu fiha fil-verità dik Għax jisu jassoċjaw ftit. Jassoċjaw ħajja fil-verità u għax kif qedlek il-Griegi meta bdew jitlu fil-vampirizmu. Però ma ħassan tlafna fil-mitoloġija Griega fil-verità jiena tgħidlek kreaturi li jistgħu jxebbħu li aħna nafu l-vampir. Kellhom ħafna minn daw il-kreaturi, kellhom anka il-famuż kokka li kienet isa robot kif qed tinta l-metall. Dak m'għandux The Return of the Titans xi ħaġa kien. Dak hemm anka film fuq għal ħaġa jiġifieri. Bdejt naqra. Dik hemm film fuq koll, però messaġġ vampiri ma jitlux daqshekk fiha. Pero qed hemmhekk qed tixrob qed tieħu kreatura li tixrob dak l-enerġija minn ġo fik. Jiġifieri still dak l-element ta' għax kien hemm wieħed li kien juża l-armi teknoloġiċi u ieħor li kien juża l-alkimizm. U tipo Pero dik as-saċ dak hemm kodba fuq, jiġifieri hemm ħafna stejjer fuq fables, xranka films hemm fuq dik. Jiġifieri jista' jkun hemm xi misconceptions u hekk. Ja filmi. Tajjeb. Ikunu ħadu extension tal-istorja u għamlu kif ridu. Le, ma tajjeb li pereżempju għax ċertu affarijiet ma tkunx taqraħħom. Tkun open għal ħaġa ma tgħid. Jiena għandna tkun open għal kollox fid-dinja. Dejjem. Mbagħad titqgħod attent inti x'temmen u ma temmix. Però meta tkun close-minded, ovvjament ma titgħallimx jiena nemmen li meta tkun moħħok miftuħ titgħallem. Allora kif kienu jipproċedu daw bħala kif kienu jidru għalihom il-Griegi kienu
Tipo nis normali. Le, kreaturi dan bħalma kellhom il-Griffin u bħalma kellhom il-Gorgons, tipo kif kienet Medusa u hekk. Kellhom kreaturi oħrajn li kienu daw literalment jiġu. Ma kienu xi xiftjaw, mhux xejn. No. Kienu a fixed creature, mhux fixed creature. Le, eżatt. Interessanti ostja. Di dejjem tiffaxxinani meta bdiet il-biċċa tax-xogħol ta' meta jiġu shape shifting. Għaxem ħafna deflection taħħa, tipo jinnaf min jgħidlek mis-1600s, min jgħidlek ħafna iktar qabel. Mela, ħanamlu hekk, mela, kif ġi shape shifting il-vampir irridu morru fil-Medjuevu. Xrissa għadda ħafna żmien ġi Ġesu laqgħet inbidlet id-dinja nqalbet Kristjana. U ovvjament il-Kristjaneżmu waħda mill-affarijiet li dejjem għamel issa forsi kienu min jgħid li ħaterġa' tibda kienet li jdaħħal ċertu biża' fin-nies. Issa ovvjament inti n-nies speċjalment in-nies insad nis-sinjuri. Lissa ħanikġu però għalihom ukoll dal-waqt. Però kellek in-nies daw in-nies tat-toroq tal-eliq li jaħdmu l-eliq fil-bidja li jgħixu fl-irħula, daw kollhom ħafna daw il-local traditions. U daw fosthom minnhom ikun hemm ikollok daw il-karattri tal-biża' daw il-monstri li waħda minnhom kienet il-vampir. U issa imorru f'East Europe. F'East Europe kienet tiġabdaw tiġa l-Knisja kienet tixxiftja għall-ortodossi u ħafna sections iktar fanatiċi. Inti ma tix tinsa wkoll li sakemm l-Imperu Ottoman over Kostantinopoli kienet il-kapitali tal-Imperu Ruman tal-Vant. Eżatt. Xi kien hemm ħafna traditions Kristjani anke fost in-nies tal-Eliq, in-nies ta' triq. U waħda anke propju kienet il-vampir. Issa, il-vampir x'kien? Il-vampir kienet a night creature, persuna hemmhekk kienet tiġi ħadet il-forma ta' persuna. Li tan kapaċi ibiddel il-forma tiegħu jew f'wolf, il-wolf jiġi il-lupu, mhux il-lupu. Jew inkella fi sħab, f'mist. Li huma żewġ affarijiet li inti ġerment tassoċjhom mal-lejl. Għaliex għax il-lupu jikkaċċa bil-lejl u l-mist inti tara bil-lejl. Il-mist kien il-mod kif jidħol ġo djar tan-nies u il-lupu ovvjament jiġri jħantja u għandu l-hunting senses tiegħu il-lupu qed mill-aqwa annimali fejn tidħol kaċċa speċjalment dak iż-żmien fl-Ewropa. Għandna ma tix ninsi li qegħdin imorru imħabbel kien tradizzjoni Ewropea ovvjament daw kienu jassoċjaw ma' annimali li kien jeżisti fl-Ewropa dak iż-żmien minn ċertu annimali ma qas konna nafu li jeżistu dak iż-żmien x'kien hawn madwar id-dinja ma konniex nafu l-Amerika. Kienet għadha mhix skoperta, ħafna nies laqas kienu jafu li tista' tmur l-Asja u ssib ċertu tip ta' annimali. Id-nies li daw li kienu l-annimali dejjem kienu jiltaqgħu miegħu fil-foresti u fl-eliq bil-lejl kien il-lup, allura kien jassoċjaw mal-lupu. U ma' żmien beda dieħel anke l-farfett il-lejl. Għaliex għax il-farfett il-lejl ukoll kien annimal assoċjat mal-lejl. Però fil-verità il-farfett il-lejl veru ġi assoċjat mal-vampiru mbagħad bid-Dragula. Jiġri meta beda Dragula, meta Bram Stoker kitab il-ktieb, hemmhekk jisuġi iktar ġi assoċjat il-farfett il-lejl milli l-lupu. Però oriġinarjament huwa l-lupu l-animal li huwa assoċjat mal-vampir. U dan kien propju għax kien jikkaċċa bil-lejl, xi dik il-verità l-assoċjazzjoni minn hemm ġejja. U ovvjament il-lupu meta anke ħaġa il-lupu meta jattakka l-niedem, l-ewwel post li jaħtaflu ovvjament taf tkun saqaj, però ġeneralment imur għall-lonq. L-lon u l-liver. Imma l-iktar li jaħtaf l-lon, jiġifieri għax jaf mill-ewwel ħajgdmek ovvjament ħajħroġlok id-dem. U allura aktar beda jiġi assoċjat mek il-vampir huwa kreatura li tixroblok id-dem, l-iktar post ħafif biex tixrob id-dem huwa mill-lon jew biex tispara vina mill-ewwel. Allura beda jiġi. Infatti meta tara t-toqof tal-xismu impossibbli jkun hemm farfetti lej daqshekk. U anke ħaġa oħra tal-lon kienet ħaġa oħra. Jew minn daqshekk u tiġi daqshekk hija xi ħaġa. Fl-East Europe kellek ħaġa oħra u ftit nies ma tantx ma din nies di ħaġa ma tantx jassoċjaw għan-nies. L-East Europe dejjem kellhom rabta mad-dinja qarbija. Issa min għamel xraqra historical fencing bħali dil-ħaġa jista' jgħidilek. Ġeneralment ix-xwapel u skiken tal-East Europe kienu jixbu ħafna lil dawk tad-dinja qarbija aktar minn dawk tad-dinja minn tal-Ewropa ċentrali u kienu jkunu skiken ġejjin għat-tont. Għax kunu skiken biex tiskarna.
Is-sinti ġeneralment tiskarna flon. Jiġri anka huma tejġildu bix-xapla, minn kemm l-Arab u kemm l-East Europeans, li dak iż-żmien huma kellhom iktar saber, kienet xapla jisa mixture bejn ix-xibetara li hija x-xapla tal-Arab u il-rapier u l-longsword kun iktar ġejja ton. Ġeneralment tattakka jew fil-ġemp jew flonqa. Għax inti hemm meta taqta' ħadda ħaddur u ħatamel dannu ikbar. U inti meta tiskarna tmumur wara u tiskarna lon. Jiġifieri anke hemmhekk il-fatt li l-vampir kien jattakka lon mhux bil-forsa x'kien jikdem ma jisaw kollox kien jiskarna lil bniedem u jixrob l-dem minn onu. Jiġifieri għall-laħam ukoll. Għad-dem, imma il-vampir dejjem dejjem assoċjat mad-dem, imma issa xi ħaġa li xi predatur li ħajjiklok għall-laħam, għax inti pereżempju il-predaturi li l-ewwel ma jmorru huwa lon u mbagħad il-liver. Dawk il-kombinazzjoni. Iva, però l-vampir kien imur l-iktar għall-qalb mbagħad. Issa? Ija. Interessanti di. Għax fil-qalb tippompja ħafna dem. Amma l-qalb jibsa mbagħad. Ma il-qalb bħala qalb mhix daqshekk jibsa, mbagħad inti ovvjament daw their traditional beliefs li dam forsi kien hemm xi kien jagħmel amma it's more of a traditional belief li inti l-qalb ħatamel iktar effett il dak li jkun milli toqta' l-liver, x'ma inti trid tbeżza n-nies skarnak u għalalek qalbek. Għalalek dik li ttik il-ħajja, dik li tippompja biex ttik il-ħajja lilek. L-ewwel records li kellna ta' xi wieħed fis-1600 u xek ta' Issa, mela orajt, la ħataqbiż li hemm mela ħammur, tara xina ndonajt biex ġej, mela. Mela ħanibdew, mela, l-idea tal-vampir kif nafallhom kif edna ġejja minn Dracula l-iktar. Dik interessanti din l-istorja. Issa. U tad-daħ ukoll. Mela. Mela, biex tkunu ħafna nies ma jafuwix. Il-muża ta' kif inkiteb il-ktib ta' Dracula kien hemm żewġ referenzjali, hemm post speċjali ġol Ingilterra u hemm ktib ieħor. Il-ktib ieħor kien propju jismu Carmilla. U inkiteb fl-1872 ġri inkiteb 25 sena qabel ma nkiteb it-ktib ta' Dracula. U kien inkiteb minn il-kittiba tiegħu, il-kittib tiegħu sorry kien Irlandiż. U kien ktib veru avangarda għal dak iż-żmien, għax Carmilla kif jagħti l-isem hija mara. U she was a dominant woman. Xirdin il-mod kif kienet toqtol il-vittmi tagħha kien mod dominanti. U kienet anke ta' emotional ma' ċertu vittmi tagħha, ġiri jaf qabel kienu kollhom pereżempju jagħmlu sessi u xi ħaġa, u mbagħad kienet toqtolhom jiġifieri. Issa inti dak iż-żmien aħna din immorru. Issa aħna qegħdin immorru. Ma jgħid li that she was intimate with them, jiġri jiktibha fil-ktieb. Ma jidħolx fid-dettalji ovvjament. Tinsiex aħna din nitkellmu fuq l-era Viktorjana issa. Għalhekk għax kien ta' xi ħaġa. Imma l-era Viktorjana kienet ħafna iktar avangard milli naħsbu aħna. U għalhekk qed lek issa fejn ħajtlu s-sinjuri dal-waqt f'dil ħaġa għax li ma kienx komuni li hija mara li she's taking a dominant part għax hemmhekk kien għadna periodu fej il-patriarkizmu kien għadu fl-qwa tiegħu fej il-mara toqgħod id-dar is-sajjar, għandha social life mal-ħabib tagħha u r-raġel huwa dominant figure. Però hemmhekk Londra Viktorjana, l-Ingilterra Viktorjana, kien żmien fejn l-okkult u l-paranormali kien daħal fashion. Fil-fatt il-familji sinjuri, speċjalment il-high society ta' Londra, daw qabel forsi kienu iltaqgħu flaxija jmorru għand xulxin bħala familji jilagħbu l-poker, taf inti hemm l-affarijiet kienu jagħmlu dak iż-żmien. Taf daqqa waħda l-moda kienet li jsejħu medium ġod-dar tagħhom u joqgħdu jippruvaw isejħu xi spiritu lemmu la. Kienet xi ħaġa li fi żmien l-era Viktorjana, meta indu l-era Viktorjana jiġifieri żmien fejn Reġina Viktorja kienet tirrenja fuq l-Imperu Ingliż. Kienet xi ħaġa normali, dak li kien okkult, dak li kien ibbeżza, dak li kien paranormali, kienet saret xi ħaġa fil-ħajja ta' kuljum għall-Ingliżi, anzi kienu jippruvaw jesperimentaw biha. U dan darba kien hemm dal-kittib Bram Stoker li kien jgħid ġo Belt, anzi ġo Fisherman Town fin-nord tal-Ingilterra. Xi darba xagħti kull nord tal-Ingilterra nagħtih parir imur għax hija belt veru ħelwa, jiena kelli xort imur, jisimha Whitby. Di Whitby hija Stafek mhux Whitby. Whitby għadha jisu bejn Newcastle u Scotland xi għadha dawk in-naħat fuq dik il-kosta. U hemm propju port ħelu huwa port tas-sajjieda fil-verità. U fil-fatt illum isiru żewġ Gothic festivals
kbar hemmhekk fi żmien Halloween għax mbagħad il-belt ħadet dik ix-xeħta li għall-belt ta' Dragula u hija l-belt fil-verità fejn twieled Dragula. U kien jgħid fil-port u dan jewra xi vapur għaddej u ħasbu d-Demeter, għal ma jafx id-Demeter huwa l-vapur li ġar il-kaxxa bil-ħamrija u bid-Dragula ġo fih bejn East Europe u l-Ingilterra. Fil-fatt anke dal-aħħar kien ħadem film ismu Demeter li propju qabad il-parti mill-istorja li jisu ħadd ma kien jagħti kasa, ġas kun hemm biċċa li dan kien joħroġ filgħodu bil-lejl u joqtolok kull xi ħadd mill-kru. Imma dal-film daħal propju fid-dettall ta' dik il-parti tal-vjaġġ. U minn hemm ħareġ l-istorja ta' Dragula, però Dragula minn fejn oriġina? Dragula oriġina minn prinċep, jiġifieri l-idea ġiet minn persuna li eżistit fil-verità li kien Vlad Dragul. Issa, Vlad Dragul min kien? Vladimir kien prinċep li kien jgħix dik fejn illum hemm Transilvania. Issa Transilvania minn ġieli Marja fli qiegħda kważi borderline mat-Turkija. Xirda literalment kien jgħid fil-borderline minn fejn l-Imperu Ottoman dak iż-żmien kien jidħol jipprova jibda jattakka l-insara u jipprova jieħu kemm jista' jkun mill-Ewropa tal-Lvant. Ma rridux nisaw li għal żmien twil l-Arab kellhom taħt idejhom in-Nord Afrika kollha u kellhom anke partijiet minn Spanja. Però fil-verità milli jsur prari daħlu u Vlad kien l-iktar gwerrier li taħtu qatt ma rnexxielhom laqas jirbħu xejn battalja waħda. Dak min kien li kien dak l-istess wieħed li qaralhom għajnejhom u ħalla wieħed. Ġejja hija l-istess wieħed. Mela. Però Vlad barra li kien Kristjan qawwi, ġifieri kien veru jemmen falla u kien veru jġielet fisem il-Knisja, kien bniedem daqsxejn aħrax, ġifieri il-metodi tiegħu ma kienux sbieħ. Fil-fatt dan kien meta għal-bidu kien jaqtalhom rashom jaqlalhom għajnejhom u jwaħlilhom l-irjus fuq il-kastell tagħhom. Wara ftit qabad vizzju ieħor dal-bniedem. U minn hemm ġielu il-laqam The Impaler għalfejn. Kellu fetix kara. Għax dan kien literalment jaqbad sokki puntat iddaħħalulek mill-warrani u joħroġulek mill-gerżuma. Dan tista' timmaġina inti malli kienu jiġu l-Ottomani biex jattakkaw kienu sabu dil-imbirka kważi tista' jgħid foresta żgħira u għax fil-verità l-istorja tgħidlek foresta fil-verità kien hemm foresta żgħira literalment kollha skuk ippuntati u l-ġisma tal-Ottomani mdendlin magħhom. Bħabba l-gravità, il-gravità tixbdek l-isfel slow death, dik waħda mill-iktar. Barra li slow death jista' jkun ma xhur sakemm it-sokki tħollok sa fuq ara kemm ċarrat lek organi u kollox. Xi inti jaf jekk ħadek f'qalbek għax inti dan ma jfissirx li daħħalulek dritt. Jiġifieri imma kienet a painful death for sure, issa kien hemm min idum ħaj man. La żgur. Għax kien jeħidlu ma ġismu għaw. Ejwa, puntu, imma dik bħalma r-Rumani kienu jsalbu. Il-Rumani għalfi kienu jisalba, x-Rumani barra it-tisliba kienet slow death. Fil-fatt, x'kienu qalu fi żmien aħna dejjem nitalmu li meta salbu l-ġesu u l-ħallel l-ħżiena wara 3 sigħat kellhom joqtlu ma x'kien diħel sibtelejt. Għax kienu dawk ġieli kienu jagħmlu ġranet saħem salbi. Ejwa. Jiġifieri that was a painful death. U dan kien jagħmel l-istess, dan kien jiġu dan jaqlaq bidu jek tara moti doħar kif kien joqtol jiġifieri jħallik ħaj u jibda jaqlalek partit differenti minn ġismek. Mbagħad tradizzjoni oħra tgħidlek li he used to feast on their blood, jiġifieri minn hemmhekk ġiet it-tradizzjoni li kien jixrobilhom id-dem, però din fejn l-impaling u torturi oħrajn li għamel huma dokumentati li he used to feast on their blood. Just tradition, pero fil-verità ma tiżdix, pero li żgur li kien bniedem sinjur ħafna. Dik mhux meta kien student xi koċ nies li kienu dan u qatilhom waqt il-festin. Le, dik mhux Vlad mela. Mhux Vlad kien dik. Vlad dik kien għamilha in a Peace Treaty suppu, kien għamilha meta stieden leħe. Oh, dak kien għal li kien xorob id-dem jgħidu. Stil, dik mhix dokumentata, dik ħaġa li ħarġet wara. Jiġri meta Vlad għamel dil-famuża Peace Treaty li ma kienet Peace Treaty xejn, it was just a trap u għamel massakru fid-dining room tiegħu. Hemmhekk u qatilhom. U qatilhom b'mod maka biex hemmhekk u skarna. Qatel bil-mod tagħhom. U ġieli pereżempju. Però li he used to feast on their death
Li on their blood dik le, dik just Ġifieri ma' żmien il-folklor għax intu mbagħad taf inti minn dan inti tixrob ta' tselma wara mit-sena tiġi li tixrob flix kun inbit ta' minja fl-imsena kien. ġiri eżempju għax bdejt issa nibatlek il-link għax issa niftakara fija. Ġili kienu kun jgħatijieqol u joqgħod jaraħħom jimpeljaw in-nies. Le, dik veru. Dik veru. Għax hu kien joqgħod mit-tieqa jarhom jimpeljaw dik veru. U kien sadist u fil-verità kien bniedem sadist. Kienu ħopplu ġieħ jiġifieri u kellu rejġ kbira u kellu għacċal. U tinsi xu kien ġej minn familja ta' gwerriera, jiġifieri u ġej minn familja Dragul. Fil-fattu il-Code of Arms tal-familja tiegħu huwa Dragun. Għax Dragul huwa Dragon, u minn hemm ukoll oriġinali sem Dragula. Xu meta Rabbew ukoll huma l-Ottomani stess dik. Trabba magħhom fit-tfulitu jagħmel u fil-fattu ħafna mix-xjenza li kien jaf. Xu kien bniedem bravo ħafna u kien bniedem jiġri bħala skola kien bniedem jaf ħafna u tgħallem hu propja minn għandhom. Fil-fatt u il-ġeneral li kien jiġi kontrih minna Ottomana kien isejħlu brother. Astja. Għax trabbew flimkien. Interessanti. U kif kompli il-ħaġa? Mbagħad hu miet jiġri mhux kif tgħid l-istorja għax mbagħad qatel. Mbagħad ovvjament il-leġenda tgħidlek mbagħad għax mbagħad minn hemm bdiet il-leġenda ta' Dragula mbagħad bdiet tiżgħin l-istorja. Ġara u fil-verità issa ħana qilbu fuq il-letteratura fuq il-ktieb ta' Dragula li u jgħidlek li f'waħda mill-battalji kien hemm trepp saret kontrih. Waqt li ħareġ biex jagħmel il-ġlieda daħlu xi nies fil-palazz tiegħu biex joqtluhu propju lil brajt tiegħu għax hu hemmhekk toħroġ il-lat romantiku ta' kważi f'kull storja tal-vampir issiba. Din biex ma joqtluhiex qatlet lilha nifisha, jiġri qabset mit-torri, sakemm wasalu laħqet mietet u mbagħad speċi dar fuq Alla u qallu iwa jien id-ġiela tanta għalik biex tiddefendi l-fidi tiegħek qtelt l-iktar mara li nħobb, qallu from now on I deny you. U minn hemmhekk jiġri. U minn hemm jiġifieri l-istess biċċa bħalma kien hemm dak il-film Madonna x'kien jismu. Hemm qiegħda f'ġo film din ukoll. Dil-parti. Il-film sa Dragula kollha fiha din għax jisu minn hemm tibda l-istorja ta' Dragula fil-verità. Ma mhux f'kollha hemm minnhom pereżempju jibdewha minn Sorma ħaġa. Fimta. Ma jgħidu ma jtux kontest meta jkun aspett modern. Tipo. Għax inti ovvjament issa per eżempju issa nitlu fuq il-films ma l-għora jgħidbuli għax issa hemmhekk bat section interessanti ħafna fejn jitlu l-vampirizmu. Is-cinemas ħadu ħafna. Qabel ma ġi Jeremy hawnhekk għamel leru għall-isma l-vampiri l-ewwel ma kienu jintnu, jbossu, bżoqqhom ħoxna, homor. Dawk kienu l-vampiri li bdejna nitkellmu l-ewwel fuqhom ta' tradizzjoni tal-East Europe. Eżattament, mbagħad jiena dik tħaġġa fiha d-doluri ta' biċċa ta' xogħol. Night creatures, they were night creatures, literal night creatures. Għax jiena f'moħħi kelli storja oħra ta' bniedem. Ta' tlieta minn nies. Wieħed minnhom kien jismu Charles de Marie. Charles de Marie kien ġej mill-Ġermanja. Ekku. U ġej mill-Ġermanja tafa l-istorja. Imma insomma minn ma jafix Charles de Marie kien gwerrir mal-Ġermaniżi u l-Ġermaniżi ma bdewx jidemgħu biżejjed u għalhom jekk mhux ħattuni niekol ħammur mal-Franċiżi. Mhux hekk. Spiċċa merċenarju fil-verità. Mar mal-Franċiżi biex jiġġieled il-Ġermaniżi. U at one point waqt battalja kien hemm balla ta' kanun u qaċtet sieq ta' xi persuna u da Charles de Marie qabad jieħol minnha mal-ewwel. Mbagħad ma' żmien li hija quite close għalhekk ishom naħseb jew relatati daw in-nies. Kien hemm Trare Bombo. U Trare Bombo li tfisser bass terremot tal-bass dak kien jiekol eżaġerat. Fatt konselli dak il-problema tiegħu kienet id-dieta tiegħu. Però fil-fatt meta però dak ma jitlux jassaċ fil-ikbar nis li huma figuri fil-vampirizmu. Għax issa ħansen semmilek persuna mara li fl-opinjoni tiegħi she was the real vampire. Din kienet persuna li kienet kattiva mess. Forsi din hemm anke band black metal jisma' Bathory imsemmiw għalihom. Bathory fil-black metal hija band waħda mill-bands kult tal-black metal. Però Elizabeth Bathory
She was a Hungarian princess li kienu jisibuha bħal il-Blood Countess. Ma nafx minn semmija di. Mela. X'għad semmija di? Din x'kienet tagħmel? Din kienet tissib it-tfajlit speċjalment jekk ikunu verġini. Iddaħħalhom fil-kastell tagħhom u qatt ma jerġgħu joħorġu barra ġifier dawn. Din letteralment kienet toqtolhom u tinħasel fid-dem tagħhom. Għaxi kienet temmel li d-dem tal-bniedem ħajtik dak l-eternal youth. Ġifieri apparti li tixorbu kienet taħsel ġo fil. Ma kienx tixorbu. Estja. Kienx tixorbu, però kienet tinħasel fid-dem. X'kienet temmel li d-dem kif taqbad tgħid ħajibqa' dejjem żagħżugħ meta jħu d-dem ta' ħadd ieħor. Dik l-Italjan idula l-infa vitali, bit-Taljan hemm il-kelma propja adatta Taljan l-infa vitali. Dik il-ħaġa li ħaddik l-eternità. U hi kienet ossessjonata li ma tixjieħ qatt u li tibqa' li tgħix fl-eternità. Fil-waqt li aħna fid-Dragula dejjem naraw li hu kien lest imut meta jsib il-maħbuba tiegħu, hawnhekk qed nitkellem fuq persuna li għexet veru u l-ossessjoni tagħha kienet l-eternità. Nosferatu. Ma Nosferatu vrat huwa take-up ta' Dragula. Jekk tara tipo kollox it's just another Dragula. Kienu fiċċaw meta kienu ħareġ Nosferatu. Il-min kellu rights of kur il-familja ta' Bram Stoker fiċċithom għax it was fil-fatt jiena meta ħareġ in-Nosferatu l-antik jiena forsi hawnhekk anke Mirko żgur ħajqbel miegħi is-silent movie taħseb jien ta' Nosferatu għalija jibqa' wieħed mill-ikbar koppalavuri tas-sinema. U dan l-aħħar kont Spazju Kreattiv, ma nafx jekk kienx dis-sena jew lejt is-sena l-oħra, ħarġu revisited tiegħu bil-mużika fil-background tar-Radiohead. U veru kien tal-ġeni ġifieri l-mużika tar-Radiohead. U dal-film, ġifieri tara taf kif kien il-film dak iż-żmien bis-subtitles għax hu kien silent movie, imma tisma' l-mużika ta' Radiohead għaddej fil-background kien xi ħaġa kien f'xi Novembru naħseb kien xi ħaġa veru sabiħa x'eżatt fi żmien Halloween kien. Kien hemm wieħed u rnexxielu jaqgħad il-film kollu u jaqgħad il-mużika ta' Radiohead. Assjan. Ejja, ħafna kien tajjeb, ħafna. Dak id-direttur għandu film ieħor, Faust. Għatrajtu? Le. Faust huwa mela tajjeb. Fakkarni. Qatt ma rajt ġifieri sissa cinematography da seksa biha. Ilu ma dak il-film, ma nsejt fuq x'inhu. Just a silent movie ma. Faust. Lekket l-istess direttur anke jena żgur 100% ħanaħax. Jena għamil żmien kont qed nara ta' Buster. 10 darbi aħjar minn Nosferatu. Ejja, mala rridu nfittxuh dan, Faust. F-A-U-S-T. Bomba. Naħseb hija ta' online bxej dak. Ilu barra mill-copyright. Jemmil li rajtu żgur dal-film jena, għax għamil żmien. Ħareġ mit-sena ilu ġifieri. Għamil żmien kont noqgħod nara ta' Buster. Ma nafx jekk ġilix rajthom. Vera interessanti jekk kif il-lossja kien jagħmel, vera. U kont nara xi 4 film soħra l hemm wara hawnhekk, pereżempju rajt wieħed minnhom Franċiż vera kien interessanti ostja. Jekk silent movie wkoll tal-bidu. Silent movie aħna underestimate jew ħafna. Ejju, veru. U kienu jidħlu ħafna xogħol minn f'dan hawn. Napoleon. Impressjonanti. Napoleon ma rajtux. Anke techniques ta' filming. Għax dak iż-żmien il-kameras kienu għadhom żgħar ġew kbar wara. Allura kellhom ħafna kunċetti tal-kamera ġorra miegħek. Eżempju, kienu jdendluha mas-saqaf handheld daħluha ġo karozzi. Bat meta daħal is-sound peress li l-kamera kienet noisy, kienu jalquha ġo sound boot enormi, allura kamera kibret ħafna. Allura il-films ta' wara silent period ħafna jqishom bħala l-ar films li qatt teżistew għax marru ħafna lura bħala teknik. Qabel ħareġ is-sound kienu għadhom innovattivi ħafna. Interessanti. Fimti anke meta tara films pereżempju għal meta nħadmu bħal Ben Hur, The Ten Commandments u hekk. Biex jagħmlu dawk is-sets. L-aħħar wieħed għaġbok Nosferatu. Issa nirrispondu wara tajjeb. Nirrispondu wara. Għandi ħafna mixed feelings about it. Vera?
Sorry tfajlit gots kolla li għedin jarawni, li għoġobam ħafna. Għandi mixed feelings issa bat nitkelmu wara jek, taqsijeli wara. Ja, mela. Mela jħan koplu, mela. Iju. Issa ħammorru naqra fl-1800s. Mela kif edna l-ewwel fl-Ingilterra Viktorjana kien beda jqum dal-furur tal-paranormal u l-okkult. U din kien hemm tfajla Mercy Brown li din mietet bit-tuberkulosis. ħaġa normali dak iż-żmien li tmut bit-TB, ġifieri għajmin aħna llum meta tkun lok hemm xi 13 sena jiġu jtuk it-telqima. Ma dak iż-żmien ma kienx hawn. Jekk għada ma nafx għada. Ma nafx għada, ma niftakar kienu jiġu waħda b'sitt ponot, jekk titlaqlek itwilek jekk ma titlaqlekx ma nafx kif kien, insomma. Naf li kont blajta. U din ġara din f'daqqa waħda kien hemm xi membri tal-familji l-oħra mietu bit-TB wkoll. U daw iffissaw li kien kollu minħabba fiha li kienet vampira u li ddit tixxerret il-marda li l-oħrajn u daw qalawha minn ġol qabar u dal-ġisem tagħha kien għadu kważi l-istess. Issa din hija xi ħaġa komuni li l-ġisem idum biex forsi jittikal u hekk. L-iktar jekk ikun post kiesa. Eżatt. Imma dak iż-żmien ma kinux jaħsbu hekk, dak iż-żmien kienu jgħidu la ma ttikilx din vampira u din literalment qalaw la qalba u ħarqu la qalba. Don George. Palmin? Għanqot kwit. Tun George jagħmlu. Vampiru kol. Sabuħ tal-ekwali. Sabuħ tal-ekwali, normali, u għajmin dak iż-żmien. Fil-fatta jibnejdu fuq kif kienu jitftu dak iż-żmien. L-nies li kienu jaħsbuhom vampiri u din fl-Ingilterra mħafna, ma l-Ewropa kollha ma ġew l-Ingilterra l-iktar. Kienu jew jitfnuhom u mbagħad jibnu gaġġa tal-ħadit fuq il-qabar tagħhom biex jekk bil-lejl ma jkunx jista' joħroġ. Jew inkella kienu mbagħadin fl-East Europe u fil-Ġermani iktar li kienu jagħmluha, jekk kienu kollhom suspett li huwa vampir, kienu jagħmlu musmar tal-injam u jidaħlulu f'qalbu. Ejwa. Mbagħad ċaġa kienet mixruda u din ħafna nies jaħsbu li l-inqas fil-realtà kienet l-iktar waħda komuni. U din kienet kemm mal-Ewropa kollha jiġri Ingilterra, Scotland, mal-Ewropa kollha mxerda jiġri from east to west, kienu li propju jaqtawlhom rashom u jitfnu parti tal-ġisem naħa u r-ras naħa fara. Jawn kella jabdu ġebla jdefsu ilhom ġoħalhom. Dik ma li jaqtawlhom rashom immeħ, jiftawlhom ħalqhom jitwhom il-ġebla, u mbagħad jitfgħu jew jitfgħu f'xi xmara jew jħarquha. ċiri, pero l-ġisem kien jindifem bla ras. Dan kien, mux għax ma kienu xiemnu li ma jifsejqum, għaxu ma xorta kien jemnu l-ġisem ħajqum, imma li meta jqum ma jkunx jaffej għandu jmur. Jissu papra meta taqta l-għara, sam kif ta' dik kienet li xsib para. Imma dak iż-żmien il-tradizzjonijiet kienu, n-nies kienu jibżaw, ma kellhomx il-knowledge li għandna llum. Il-assist minn fuq l-artal kien jispjega għalek jekk dik il-mara forsi taf il-natura, taf kif feq bin-natura, jew forsi kienet midwife tajba, wax forsi mitra bej bil-familja tibda taqlajt fuqha, jajru għawit ċeħar u ħajja. Ġeneralment li ġil kienu jiblaw għali huma vampires. Astja. Deror, mux bussa diskappa, minn xina ħati blaħħa. Jew jaħar, jew jitfnu blaras. Bdejt naqra, jek daw, nsejt kif kienet, 100 ways to die, xaħġa kif kienet. Li l-iktar mod komuni li kif kienu jmutu huwa misinformation, per eżempju. Għandi għal-ġar, dak. Seħitni. Iġibu għal-intiwitch, jew iġibu kl-intiwitch, ġeneralment, tajb nejdu, ħan niskappaw daqxej żewġ minuti barra mis-suġġett, li aħna dejjem naraw li il-witches kienu nisa fil-verità, witches anke rġiel inħarqu. Anke rġiel. Però l-ġil ma kienux jinħarqu. L-ġil kienu jinqatlu fiċ-ċella. Astja. Għax ma kienx tagħmel effett daqskemm. Il-mara kienet iktar isa assoċjata mal-witchcraft. Allura li taħraq il-mara bħala witch kienet tagħmel ħafna effett fir-raħal. Ir-raġel ġeneralment kien jinqatel bil-kwidġaċċella mbagħad jitfnuh. Ara kemm kien hawn nies limitu għal xejn. Jew kellha kienu jaqlaw fuq li huwa vampir joqtluh u jaqtawlu rasu. Bez bjarahom jixi bil-lejl, issa ċans, x'mar jagħmel dan bil-lejl miexi f'nofs il-lejl, xi jaqtalu rasu għax vampir.
Kienu hard times. Kienu hard times, u għal min kien eretiku dak iż-żmien, ma kienx minn sabi, jiġifieri. Vera, laki, insomma, sa ċertu punt laki jedin palissa nejxu din id-dinja. Ekku. Issa ħamor għal bniedem li sta seħlu vampir. Hawnhekk. Dan kien Richard Chase. Richard Chase huwa pjuttost modern għax dan mit fin-1980. Kien jgħix f'Sacramento l-Amerika, u dan biex ma nitħallax l-ismi ta' ġdan hemm wieħed Louisiana u wieħed Sacramento, alla dawk li niktibhom bil-fors. U dan kien serial killer, imma dan ma li joqtol il-vittmi tiegħu kien propju jixrobilhom demmhom. Jiġifieri bekk kienu qalaw il-Vampire of Sacramento, u mbagħad kien hemm Augusto Del Grange li dan mit fin-1912, xi dan maħniex qed immorru lura ħafna fi żminijiet wieħed seklu u wieħed propju 30 senilu. Li dan l-istess qatel ħafna nies fil-Louisiana u kien hemm jibdew jaqlaw il-lajja li huwa vampir. U ma staw jaqbdu b'xejn. Dan was very difficult u dan literalment kienu ifittxuh parti mill-hunting team biex jaqbdu kien hemm propju assis u anke voodoo queen. Daw għabdu kull sors li staw jisibu fil-Louisiana għax ma staw jisibu b'xejn. Assis mhux biżejjed. Dan immaġina assisu voodoo queen jaħbu flimkien u din hija dokumentati ġiddini dan huwa fals żgur mela. Jiġri hawnhekk qed tara mbagħad kien hemm Fritz Harman ġo f'Hanover l-istess kien dan actually dan daqsxejn din l-istorja tiegħu wkoll kurjuża, imma Fritz Harman dan mit fin-1925 l-istess, is-seklu ieħor. Xi maħniex qed immorru il-bot. U dan kien jgħix ġol belt Ġermaniża ta' Hanover fatt he was the Vampire of Hanover, però dan ma kienx joqtol nisa, kien joqtol irġiel. Assja? Ej. Iktar narħom fetix iskoroħ daw. X'inhi? Fetix iskoroħ. Tipo li daw l-istejjer moderni, mbagħad pereżempju nsib stejjer interessanti jien ma nafx jekk qatt segwitx l-istejjer tas-soldati fl-Afganistan fejn jisemmu l-vampir. Xi ħaġa li tikrolja bil-lej u tisraq in-nies u da għall-Afgani xi ħaġa reali u taqbes minn siġra l-oħra u huma lihom daqs li kieku vampir. Mela, ħanibdew minn hekk. Ħanmorru għall-era Viktorjana għalissa. Għax li għattajt inti hija meta l-kulturi jibdaw jitħaltu. Inti hemmhekk tissemmi soldati Amerikani u xekk. X'kienu jesperjenzaw tal-post u x'jemnu tal-post. Tal-post, orret. Ovvjament, issa inti għaliex propju l-Ingilterra bdiet tesperjenza daw it-traditions kollha għax inti fi żmien Reġina Victoria l-Imperu Ingliż tista' tespanda mad-dinja kollha. Xi daqs kien hemm taħlita ta' kulturi, daw bdew iġibu l-idea u s-superstizzjonijiet tagħhom anke ġewwa l-Ingilterra. Daw bdew jaffaxxinaw in-nies Ingliżi kienu jħossuhom li daqs kemm kienu jħossuhom literalment superjuri anke bħala skola u hekk, kienu jippruvaw jistudjaw daw is-superstizzjonijiet. Fil-fatt minn hemm bdew jilagħbu mal-paranormal u mal-okkult u jsejħulek il-mediums u jagħmlu daw il-famużi witch hunts u. Ġifieri taħseb li inti daw li esperjenzaw ħanejdu hekk allegatament li esperjenzaw fl-Afganistan, taħseb li hija xi ħaġa reali u jew xi ħaġa li hija ta' kultura u. Ħanejdlek dan. Għax eżempju naf li l-Afganistan jekk ikollok xi tgħid mal-ġar tmur tagħmlu landmine. Ħalli kif ilgħodu kif joħroġ bub. Imma dik ħalli. Ġifieri jekk pereżempju xi disgwid bejniethom jien naf u jistaraq bil-lej forsi u tieħu dik il-forma, ma huma jgħidu li hemm xi kreatura taqbes minn siġra l-oħra fil-post. Pereżempju, ħammorru fit-tradizzjoni ħafna nies jaħsbu qadima li huwa l-vampir Messikan, li huwa l-famuż. Ejwa, dika. Chupacabra. Mela fil-fatt iċ-Chupacabra mhuwa antik xejn. Chupacabra twilet fin-1950s, late 1950s, beginning of 1960s. Dan x'ġara. Dan ħafna farmers Messikani bdew igerglu bdew isibu l-annimali tagħhom drained. Ovvjament, fiex waħlu li hemm xi vampir jiġri. Fil-vedan ma kien xejn ħlief li fil-fatt huma jpenġu bħala dango, il-kelb salvaġġ biex niftehmu tagħhom. Għamlu żmien kienu jpenġuh bl-scales fuq ir-da. Imma dejjem taħt forma ta' kelb. Leta, kien hemm żmien kienu jisu alien. Imma iċ-Chupacabra dejjem ġie mpenġi bħala canine
creature. Ma għamel żmien stretch ta' żmien. U hija ma batta finti dan kulħadd jieħu Picasso mara kien ipenġa bajn kbira u għajn tikka ġifieri. Imma fim diġi ma dan fil-verità kienu xejn aktarx kienu wild dogs li kienu qegħdin jiġru fis-salvaġġ. Huwa kelb. Le, huwa kelb għax anke mbagħad indunaw li mill-gdim tiegħu mhumiex nejbet ta' bniedem, huma propju nejbet ta' kenajn. Kenajn, iwa. Hemm ras li qed bħalisset ma nafx jekk rajtux dak id-dokumentarju li. Dima ta' xuq ċupakabra ħafna dokumentarji. Imma hemm xi ras li qed dana u jeżaminawha. Fil-fatt jekk għall-istess wieħed qegħdin jaħsbu li huwa xi tip ta' hybrid. Kien hemm xi tip ta' hybrid ta' xi klieb bejniethom li. U l-iktar li attakka t-tiġiġ mill-lider, mux l-axħar sors ikun il-naċ. Skont fej kun, għax inti taf inti ġerment il-trobbja tal-animali tkun bid-żoni. Xumma fej kienu jgħaddu, ovvijament t-tiġiġ il-volpi ġerment t-tiġiġ joqtollok. Pero ċubakabra bħal volpi kellu ħaġa. Kien joqtol għal-gost ukoll. Għax inti il-volpi għal uniku animal fl-imkien mal-bniedem li joqtol għal-gost. Joqtol just għax irid joqtol. U dan kien jagħmel l-istess ħaġa, ma ovvjament ħad tradizzjoni li huwa xi kreatura vampireska, però fil-verità it's a canine. U animal jista' ux hybrid, jew xi razza ta' kelb salvaġġ xi ħaġa hekk. Hemm erba' stejjer, pereżempju South America. Tinsiex inti is-South America għandhom ix-shape shifter dak li jaqleb għal jaguar li stess jgħixu qudiem tan-nies, però dak huwa bħala suħ bħala Alla dak. Mhuwiex Alla imma it's a divine creature. It's a divine creature imma mhuwiex Alla. Divine creature. Tipo eżatt, tipo ta' demigod ħanejdu hekk. Però dak ġej miżbil dinkas u miżbil il-Majja, sejġur dak huwa bħala kreatura, ħansiħu la kreatura, huwa minn qabel il-bniedem Ewropew skopra l-Amerika. Fil-fatt, meta l-bniedem Ewropew skopra s-South America, niżlu South America u bdew jikkomunikaw kif jistgħu mal-Maja so hekk u bdew jitalmu l-kultura tagħhom, dil-figura kienet tiġà telet. Hija antika ħafna. U dak jieħu forma ta' ġagwar jew ċita waħda minnha. Minna li ġagwar. Jista' taf xem interessanti wkoll. Eżempju li hemm storja fi Franza. Madonna, nistgħu nifqu 5 minutes minn ħansiba di. Għax fucking interessanti. Lura mill-break. Mela, dell-istorja li ġrat fi Franza, fl-1800, sawa, ġo post Franza li assolutament ma nafx nejt l-isem. Da, apparentement kien hemm dat tifel li kienu jgħiruh chicken. All right. U fil-post, daw it-tfal kienu joħorġu bin-naċ, jiraw in-naċ u hekk. Raja, u kif kien dak iżmienu? U da t-tifel kienu jgħiruh chicken, insomma. U bdew jonqsu t-tfal minn ġo dal-post. All right. U minn ġo villaġġi madwar dal-post. Insomma, u kulħadd t-tfal bdew jibżaw joħorġu, għax bdew jagħmlu t-tfal bdew jingħaqdu flimkien u bdew joħorġu jiraw in-naċ kollha flimkien. U ġara darba kienu qegħdin fl-eliqi u daw it-tfal qabdu l-dan biex jgħidulhom storja li kien jibża. U beda jirrakkuntalhom storja, kienu qegħdin ċirku. U f'daqqa waħda biex insemmu wkoll kien hemm ħuħ ma' dan tifel. Daqqa waħda sħabu insomma raja li it-tfal li kienu qed jarawh li ilu qed jirrakkonta din l-istorja waqfu. U baqgħu hekk bħal u ħuħ kien jgħid warajh. U f'daqqa waħda bda jisma' l-ajjat u dar. U rada dixxa ħaġa forma ta' bej lupu bniedem. Tipo werewolf jiġifieri? Tipo werewolf. Okay. Qed jaħtafil dat-tifel u qed iġorru. U qed iġorru bidejh u bħalqu. Jiġifieri tiżommu bħalqu u bidejh da. U qed jiġri bih b'dat-tifel. Da in a split of a second. It-tfal l-oħra qabdu jiġru. U da baqa ċassati ħaresejh. U split of a second qabad jgħid it-tfal l-oħra qalu erġgħu ejjer lura ħanduru għalih. Ħansalvaw il-ħija.
U marru, u għet minn dat-tfal tala jiġrijiet il-raxħala. Fimt? U kienem post fejn di ta' l-embut, ġifiri ta' l-isfel. U tispiċa ġo l-embut. Xiwiet u? Le, ġo l-embut letteralment. Kienem ħofra fl-art u ta' ġo l-embut. Alright, ok. U bdew idawru ħalġu dal-post, waqqaw ġodda l-embut, għax bdew ituħ bil-bastun u bil-ġebel u hekk u ħatfulu t-tifel. U da baqa mweħħel hemmhekk. U għadbulu ġebla fuq, insomma, mbagġġew in-nies tal-lok u għandikun qatluh, insomma. U fl-istorja jirrakkontaw li dan kien intelligenti, ġifieri x'nibdew iħarsu f'għajnejh. Kien donaw li kellu kien intelligenti superjuri ħafna iktar minn kelb normali u annimali. Kien predator, ġifieri xi tip ta' imma kien ħafna iktar minn predator, ġifieri kellu sens ta' x'inhu jiġi daqstiku bħal meta aħna għandna xadina tinduna li għandha sens di xadina jew kollok pakkagal tinduna li għandu sens. Fimt? Jew ċawla. Ġifieri dan l-esseru kien vera intelligenti. Fimni, kreatura oħra li nassoċċawha mal-lejl u anke mal-vampiri u li għandha tradizzjonijiet qodma fl-Ewropa hija l-werewolf. Il-werewolf mhix xi ħaġa li twildet mis-sinema jew mill-letteratura. Illum il-ġurnata d-dogmen. X'inhu sorry? Illum il-ġurnata d-dogmen isibuh. Isibuh d-dogmen, u waħda jgħidu l-werewolf. Kien moħra. Jien old school għana 50 sena ma lejna għalija werewolf. Anki għalija, eżatt. Titlu ieħor. Titlu ieħor, eżatt. Jiġifieri, u dan speċjalment tradizzjoni tal-werewolf però titwilet fin-nord tal-Ewropa, jiġifieri però fi żmien il-Vikings fin-Norse mythology u fl-ister tal-Vikingi tiġa tip ta' kreatura shapeshifter oħra li tieħu l-forma ta' bniedem lupu, jiġifieri. Anke fid-deżert hemm daw l-istejjer li jkun hemm. Dal-aħħar bdejt naqra daqsxejn fuq in-Nord Afrika fuq tipo kreaturi tan-Nord Afrika. Fuq id-deżert jiġifieri speċjalment fitlu skorpjuni, srib u hekk, jiġifieri shape-shifting ma hemm ħafna. Dan kull lokalità, kull żona jkollha l dik ta' anke fl-Awstralja, jiġifieri. Fl-Awstralja meta ta' tistudja l-mitoloġija tal-Aborigines. Tal-Aborigini hija sinjura ħafna. X'inti jekk taqbad l-Awstralja, New Zealand u dawk il-kultura Maori. Daw għandhom literalment mit-mitoloġija kollha għalihom u pereżempju l-istess għandhom il-fishmen. Il-Maori speċjalment jemnu ħafna fih. So, dan jisek kull zona jkollha l-dik tagħha. Aħna Malta wkoll hemm il-leġġenda tal-vampir tal-belt. Tal-belt, ejwa. Però tajpni il-vampir tal-belt qatt ma qatel u qatt ma dem huma jsejħu l-vampir tad-deb għax meta jroħ dem jaraw mhix pulit bil-biz Victorian bis-cylinder ħattu hekk jiġifieri minn hemm ħadd titlu ta' vampir, però Malta as-such. Ma rajtawh titlu. Però as-such Malta m'għandniex qatt ma kellna każi fejn ta' vampirizmu. ġie assoċjat ma' vampirizmu, jiġifieri. Ne, fem. Naħseb qasqallija, qatt ma smajt li kien hemm. Ma jidhirlix le. Xi ħaġa assoċjata. No. U mill-lider ma tantx iħobb il-baħar. Skont l-istejjer. Skont l-istejjer, eżatt. Skont l-istejjer, ma jħobbx jom. Però ma tkunx parti mill-kultura tagħna, għandna Malti iktar jista' jkun anke mħabba l-fatt li għamilna 200 sena taħt l-Ingilterra tgħallem ukoll il-fatt li ħadni iktar ghost stories. Inti jekk tara l-kultura Britannika, issa il-vampiri ma tantx fil-litteraturi ma it's not in their culture, però mbagħad jekk tara l-Ingilterra speċjalment Scotland u Ireland għal ghost stories ma jirbħilhom ħadd. Aħna ħadna dik minnaħa tagħhom 200 sena taħt l-Ingliżi xi ħaġa. Il-White Lady. White Lady, Blue Lady, naħseb hemm ma nafx kemm hemm kuluri tagħha. Imma jiġri għandna ħafna il-Black Knight il-Manuel Island, jiġri hemm ħafna fil-verità. Xieħtu bar-marrat u li rajtien, jiġri. Xieħtu bar-marrat? Dik għandhom fil-kultura tagħhom ukoll? Le, ma jidhirlix. Differenti. Differenti. Aħna fem, di vera min batilna bħalissa ta' bar-marrat bat li xi ħadd ieħor. Lalla ma dan, batu li xi. Mela. Batuli ħafna. Jiena, to be honest, issa wara nkomplu fuq is-sinema u fuq il-vampiri li jgħixu ta' veru. Pero dak il-famus podcast fej konna kienu kuntattjawni kemm
nies mill-Mosta li qalu li Rena qalu li aħna fil-Mosta huwa popolari ħafna dal ix-xieħ ta' Burmarrat, l-anzjan ta' Burmarrat, l-anzjan xilhom anzjani jgħidulhom. Ta' Burmarrat hija xi ħaġa komuni ħafna jiġrem ħafna mosti li jgħidu li rawh u x'ovvjament aħna hija triqtna fil-verità u parti mit-triq tagħna. Però mbagħad kont semmejtlek ukoll tal-lukanda oħra li kont naħdem fiha. Dik l-istess podcast niftakar u kuntatjawni 4 night receptionist li kien jaħdmu fiha dik il-lukanda u 3 ex-night securities ta' dik il-lukanda u qalu li Rena, qalu li aħna qatt ma konna, ovvjament qatt ma ħriġna ngħidu imma dak li għaddejt minnu ta' għaddejna minnu aħna. Astja, ġifri prezenza ta' xi ħaġa. Prezenza ta' xi ħaġa. Llum dil-lukanda mwaqqaj ġifieri tal-blok bini minn floka imma min jaf għadhom xi esperjenza? Minna tiex ground floor, jista' jkun ma nafx. Minnu sejdu? Jista' jkun jabita kollhom kien? Iva, maġġorment jista' kulħadd f'dal każ tal-lukanda li qed ngħidlek jien dik il-parti biss kienet il-hotspot hemmhekk. Kienet il-ħass. Astja. Kien jisu jimxi dik il-parti minn blok C, aħna konna jgħidu la blok C dak iż-żmien. Jaqsam ir-reception jmur fi blok D, ġifieri. Interessanti, mux persuna waħda l-ra ma tibda tejt. Li, u kullħat l-istess bħal kullħat l-istess ħaġa li kont tibda tejt għamajnet nidġenna, madonni. Po, nishtiq n-esperienza xaġa paranormali, ma jisal ħaġa. Jo, fos għarraj. Ma paranormali xej. Mela. Sinema. Sinema, mela, ovvjament, il-sinema xamel. Il-sinema pratikament qabad dik li kienet il-letteratura bħal ħafna drabi jiġru u bdew jinqalbu films. L-ewwel semmejna Nosferatu tan-1930s, is-silent movie li għalih jibqa' film meravilja. Bad inti saqsejtni x'derlek minn Nosferatu il-ġdid. Jien ma impressjonanix ħankun onesti, ġifieri ħafna nies mhux jaqblu miegħi għax kulħadd, speċjalment fil-kultura li jiena nagħmel parti minnha l-kultura gotik qishom speċi xi film. Jiena li oġobna ħafna il-mod kif inħadem, jiġri il-kuluri li ntużaw, il-ħweġ li ntużaw. Jiġri veru qabdu l-Ġermanja ta' dak iż-żmien u għamluha eżatt. Però bħala storja ġobni. Ifimni, spiċċat, copy and paste ta' kull vampire film jeżisti kważi f'din-dinja. Jiġri another copy and paste, taf kif ħajbda u taf kif ħajspiċċa, forsi jista' jkun għalhekk. Li oġobni però fih ukoll li kif inhu Nosferatu li ma pinġewx bħala b'xi bniedem sabiħ jew fimt bħallew propju f'dik il-figura in a way tista' sejħilha monstruża ma fl-istess ħin iġielek tissimpatizza miegħu in a way. Jena fehmni ma dejjani x'fhem iktar għattejdu rajt vera repetition ta' storja. Imma għamlu b'mod li ma dejjani x'fhem, mhux bħal pereżempju meta rajt ta' Venom għalla stennejt li ħan ikol ordinate cake fudge u minn cake fudge sibt carrot cake. Menti Venom ettejta u il-film, eżempju il-kartun tal-Marvel, ġveri. Fis-sensa xintet li repetition ta' xi ħaġa. Iwa, però ma tistax Venom tista' twistjaħ kważi kif trid. Ejja le ma ġobni. Hemmhekk ma tistax twistja ħafna, ġveri, I mean, it's still a copy and paste. Ejja, ma fil-sens, kont iktar, jew pretendejt, f'dal-kas pretendejt li ħatkun l-istess storja, fim? Alright, dik tagħmel sens. U per eżempju fil-film liħor, pretendejt li ħatkun l-istess storja, mhux garf xewa, ġabuħ. Pero mbagħad ħanerġgħu nkun fuq il-vampiru, mbagħad naħseb l-ikbar spinta li ħambad bid-Dracula fejn ħasem il-famus attur Bela Lugosi. Dak huwa 1930s, later 40s, 50s, xi ħaġa. Fil-fatt tal-karattru fil-fatt jiena dak inġorru dejjem Bela Lugosi għax jibqa' wieħed mill-atturi favoriti tiegħi. U il-Dracula ta' ħwiċċ. X'inti ġeneralment meta jridu kemm Dracula kien hemm attur li ħadmu, però ġeneralment jisu l-wiċċ li iktar assoċjaw ma' Dracula jibqa' ta' Bela Lugosi għaliex. He was from Hungary.
Għarajt nafal. Iġri, anka l-accent tiegħu kien an East European accent, iġri meta jitkellem kont tisma' mhux għandek bħal Gary Oldman jew hekk jipprovi jagħmilek dak l-accent li rnexxielu nawejta x'inha li Dragula tan-1990s jibqa' kapolavur. Forsi kien daqsxejn kulurit for a Dragula ma still jibqa' film tajjeb ħafna. Pero jiena li l-aqwa Dragula li kien hawn kien propju ta' Bela Lugosi. Mbagħad ġara, ovvjament anka fil-letteratura bdew jinkitbu anka kodba bitwist ġodda bħal Interview with a Vampire u dawn jispiraw ċertu films. Dak ma tantx taġġom. Mbagħad fil-1987 anka l-vampiri ħadu twist modern. Christopher Lee kienu tajbin. Christopher Lee, ovvjament, ma kien issemmi attur li kull parti li ħadem Sherlock Holmes semmi li attur. Kien vera tajbin. Dak qed isemmi attur wieħed mill-ftit li kienu veru għalija. Kapaċi jaħdem lek kollox. Il-mod ta' kif nabatni lek. Jimxi su kien bniedem ta' intelligenza u hekk bħala kif kien ipoġġi l-karattru iktar kien. U kellu ħaġa kien hopp il-fantasy. Bħala bniedem fil-high personality kien hopp ħafna il-fantasy kien ħabib Birta Tolkien u kellu dik tip ta' kultura kienu ħobba. U dik naħseb tgħin ukoll. Sal-aħħar sal-Lord of the Rings baqa' jiġifieri eżatt. Pero mbagħad fil-1987 kien ħareġ film, propru li bas it-t-shirt tiegħu, The Lost Boys. Ejwa, rejt. The Lost Boys kien differenti mill-films l-oħra tal-Vampires li kienu joħorġu qabel, għalfejn, għax literalment tant ġablek id-dinja moderna fl-80s u fejn għandek dil-gang ta' vampiri, insomma, u trauma kollha li toħroġ mbagħad tru l-film. U fil-fatt ma jus bħala cult movie fil-ċinemografija fejtlu vampiri. But fil-1990s ovvjament ħareġ il-famuż Dragula mill-ġdid li kien reġa' qajjem revival ħafna fil-karattru ta' Dragula. Xi senti u tliet kien ħareġ Interview with a Vampire li kellu Tom Cruise, il-Brad Pitt kellu line-up veru kbira wkoll bħala u kien film tajjeb, ma kienx tajjeb daqs Dragula, però kien film li kompla qajjem l-interess. Però mbagħad fit-2010 għalli ħareġ wieħed mill-aqwa films b'waħda mill-aqwa soundtracks li kien għal minnu bħali hop il-mużika metal u gothic kien ħarġ Queen of the Damned li hemmhekk kien għalija. L-ewwel l-istess, main character ovvjament kien raġel però kien hemm anke mara bħala main character li kienet tipo għal Queen of the Damned għax kienet she was the queen. U anke minn hemmhekk kienet ħirġa il-kultura Mesopotamia u Eġizzja, there was a lot of studying about it, kif għaqdu l-antik mal-modern. Għaka soundtrack pjuttost kienet kollha mużika gotiku new metal moderna. Jien dak ma kienx ġemni Underground. Underground u Underworld? Underworld. Dak kien hemm series imma dak bħal Blade u hekk għax imbagħad joħorġu ħafna twist. Lejn jekk kien hemm series jew serja ta' films li moġbunix. U li għadni ngħid sal-lum min veru jħobba dis-series ma jħobx il-vampir li kienet Twilight. Għalija Twilight kienet nistan nużal kelmu xenita birko. U xenita kbira min ħareġ bl-ideja. Għame ħajħu għalih. Jistaw jihdu għalihom kem tridu jiddispjaċini. Xfirux kelli argument ma wahda minn ħadet għalihom. Għax fil-verta iktar hemm fangirl, il-fangirl kbira ta' il-fanbase kbira ta' Twilight hija pjuttost on the feminine side għandi. L-irġiel Twilight u right forsi kien hemm oġbu ma. Le, xina t-tarati po men, ti kollok moħħok fus sempliċi biex toħobba stara dawk. Ma u grupp ġuventur sabi li kolza barra bis-six pack għarajt li tejra li ma xisek tank, ma għavirni veru, l-ammetti, ma still, jena min joħroċ vampiri sparkilja fi xemx, emmek jena qabdu vampiri u tawni, li tawa dik id-daqqa bil-musmar tal-injan f'qalbi dak li tawa li mux li, provajt naraħ, nejlek il-verita, provajt kemm għatillum, ħani prova naraħ, xejn, xel wara 10 minutes, itfi. Min ħareġ bieħ dak il-series veru, u... Ma rridux nisaw li fin-90s u għarli. Toħosni vindicated. Per esempio, kien hemm series famus ħafna, Buffy the Vampire Slayer. Buffy the Vampire Slayer kien tajjeb għal dak iż-żmien, kien it was a good series, ovvjament. Issa jista' jogħġbok u ma jogħġbokx, imma kienu koll, xiri dak iż-żmien fil-90s bis-saħħa ta' Dragula hekk kien unfair kbir. Waħda ta' dal-programm li tissemmi. Buffy kien sabiħ bħala kienet biondija u kienet teħanti għal-vampiri insomma.
Jodel City. Nistajku. Prova niftakar. Kien hemm ħafna, dak iż-żmien kien hemm fervor qawwi fuq il-vampirizmu, ovvjament do joħorġu series il-films. Imma minn. Ma toħob nara daw kien Goosebumps u. Iwa dawk ukoll rajt ukoll eżatt. Dak iż-żmien, ġifieri, dak kienu iktar ta' bażżar jagħmel li kienu jagħmlu fuq l-Italja u ma nafx għax is-serja li kienu jagħmlu fuq l-Italja u ma. Li ma dax Buffy fuq l-Italja kienu jagħmlu ukoll. Daw, ta' Beverly Hills u hekk mhux naħseb dak iż-żmien. Imma dak ma nafx jaqsmu ma' vampir. U le, ma fis-sens ma naħseb ma dik il-kaffa kienu jagħmel dal. Imma fl-istess perjodu tistgħu ngħidu iwa, però ovvjament wieħed kien jitwara f'sinar Buffy u Beverly Hills Flash naħseb. Xi ħaġa. Dawk xi tliet darbiet mill-bidu Buffy. Żgur, le għax kienu jiġri u llum Buffy meta semmih bħala series fuq il-vampiri, I mean, kważi jgħidu lokalt, kalt series, għax. So simpatiċi. Le, maħdu maħjar. U l-mużika żgur aħjar. Il-mużika żgur aħjar. Simpatiċi tal-bidu, vera. Jena kelb biss insalva minn simpatiċi, ġiviri, il-kelb biss insalva minn simpatiċi, ija. Le, tal-bidu kienu enjoyable tal-bidu. Scripts tal-Ino Grek kienu vera tajbi. Ma mux series li kont nari, nejdu, ma jħu għalek mux tip ta' xaġa. Kienu jkunu ta' daħek ta' s-surtonna, kienu. Għatkellimni bil-Latin. Għaxet nejlek, ġiviri. Niftakar li kienem kelb fxieħin, imma dik li niftakar, pero Buffy għajmi fil-90s kien għamil hit qawwi ġiviri u kien u għadhom sal-lum jissemma meta jissemma ċinematografija fuq vampiri Buffy jissemma ħafna. Għax bħala series kien series li għamil ħoss kbir u reġa' daħħal speċi l-idea tal-vampiri fost it-teens. Għalix jismu tatina entuzjazmu. Ekku, ġiviri. Kunem dak il-motiv. Pero kien maħdum tajjeb ġiviri għal-kem Alright, kien maħdum ma' teenagers, ġifiri, dak kien il-core market tiegħu. Pero ma kienx bħal Twilight li kien maħruġ għal teenagers, xi ħaġa cheesy, bla sens, bla idea ta' xejn. Buffy kien hemm idea wara, u kien hemm xi anke meta tara l-istorja tiegħu u kif evolva, kien hemm jiġifieri kien ħajwassal x'imkien jiġri baddu jitlu anke ċertu demons fih, mbagħad forsi ħarġu daqsxejn bil-istorja tal-vampire. Pero kien hemm ħsieb għal ora li jħor xejn u li jħorġ li leq fix-xemx. Buffy kien aware li l-udjenza tikber. Iva. Ġiri minn beda jaraħ ta' 19. Sa fl-aħħar kellu 26. Ta' 13, għax inti kien beda jaraħ ta' 13 ukoll. Ma baqax infantili għall-aħħar. Estja? Ija. Li għal-evolva, dak għat fil-sitsis li evolva tajjeb. Anzi, iktar ma beda jgħaddi beda kważi jitjib. Assja? Ija, ma kienx. Rari tiġri meta series. Ma kienx ħażin, għalhekk qed ngħidlek ma kienx series ħażin. Kazzi ammare. Imbagħad kien hemm Blade ta' Blade beda tajjeb l-istess imma dak bħal Underworld l-ewwel bed ma kienx ħażin. Però mbagħad meta jibda ġebdu l-oġġett. Kemm ħaddhom tieħu idejat bil-istess idea ma tistax tibqa' ġebbed dejjem. Ġabnix jien. Fil-fatt l-Underworld l-aħħar wieħed x'għamlu. Qabdu vvintaw storja ta' x'ġara qabel kind of biex. Ma rajtux għax. Series għalija tajb ħafna fuq il-vampirizmu li kien dal-aħħar kien Midnight Mass li ma nafx rajtux fuq Netflix, ismaw minni għarawh għax veru tajjeb. Huwa maħdum b'mod reali ħafna. Inti komparir taraw għax Midnight Mass jismu. U minn maraħx jekk jaraħ buħ miftuħ sabeħ ħafna bħala series. Dracula. U mu infantili xejn, ġifieri huwa magħmul. Dracula li ħareġ l-aħħar njom. Dracula issa ħareġ s-sajf li għadda. Ne, mux tas-sajf li għadda. Hemmhekk però id-Dracula, però ħanek fuq Dracula skun issa la semmejnieh issa nsemmu. Id-Dracula li ħareġ l-aħħar li ħareġ fis-sajf li li fawissu jew fl-ulju xi ħaġa. Fil-verità attakkaw iktar in-naħa romantika ta' Dracula. Xifieri they really went for the eternal love li kellu għal-mara tiegħu u fuq għal-iktar li jafsu. U għal-kem bħala film l-istess, it's another copy and paste, għax fil-verta l-istorja xini. Pero, per eżempju, jek tgħid li bħala storja kifini, oġobna ħafna iktar minn Nosferatu, mill-aħħar wieħed, qabilhom it-tnejn li huma bħala Dracula oġobna ħafna iktar minn Nosferatu l-aħħar wieħed. Jina Dracula ta' qabel dak li kif naqbadni. Ta' Gary Oldman, ta' 90s. Le, mux ta' 90s. The Untold Story, dak li ikun għadu bħala Vlad biex niftehmu. Ej. Alright, dak hemmhekk qed konta l-istorja ta' Vlad fil-verità. U kif qaleb.
Imma emmek Storja twisted u kollha xi. Imma mek maħax Vlad wara li kif taqbattejt wara li sar Dragula, Count Dragula tibeħ il-kastellu ħajmur Londra. Emmek huwa Vlad waqt li kien għadu Vlad bħala jiġifieri bniedem li qed jiddefendi l-Ewropa mill-invażjoni. Astja, jistenni. Jedaq xejn twisted jiġifieri wkoll jedaq xejn l-storytelling tasib seta kien aħjar, però ma kienx ħasel. Kif spiċċa ħsibta li ħajħarġ xi sequel tiegħu. Imma ħareġ ieħor le? Minn tiegħu. Ejwa naħseb ħareġ ieħor jew ħireġ, ma nafx. Però żgur li hemm trailer idur. Astja? Ejwa. Malek ma ħareġ ħajħroġ lis-sena. Li rajt interview ta' dak li ħajħroġ li qed jaħdmu fuq dak il-film ta' li qedlek. Tal-Alienu l-Vampiri. Tal-Alienu l-Vampiri, pija, tipo, dak liktar xi ħaġa riċenti li rajt li It Caught My Attention, film, għaxen pija ma tkunx Issa, ħan nitkellmu fuq dawk in-nies li verta jgħixu vampiric lifestyle. Xi dawn nies li jeżistu veru. Jiena kelli xorti nattendi żewġ events minnhom, ma jfissirx li vampir laqqas xejn anzi il-bot minna. Jiena f'konti qed indoq literalment I was konti qed barra minn Malta l-Ġermanja, li konti qed fiha l-Ġermanja where I was huma dejjem ħolqu dik l-atmosfera gotik wek when I was DJing in these events. Fejn daw literalment huma nies mill-high society. Xalek maħniex nitkellmu fuq tfal jew fuq tfal qed jesperimentaw. Daw qed nitkellmu fuq nies li għandhom 50, 60, 40 sena li daw jorganizzaw propju events fejn actually they jassoċjawhom mal-vampiri. U fejn anka daw l-events jinxtorob anka d-dem ta' nies jekk trid. Kuriżità, daw li jsejħu Bloodfest? Le, Bloodfest hija xi ħaġa oħra. No, dik xi ħaġa oħra m'għandax ta' xejn x'taqsam ma' dawn in-nies. Il-Bloodfest hija xi ħaġa jien nistmerra ħafna to be honest. Le, daw literalment. Dan kif dawn huma nies li huma għandhom ċertu livell fis-soċjetà ħanejdulhom hekk. Il-kelmek tgħid. Xi dawn huma nies li huma professjonisti f'xogħolhom. U daw literalment jekk jgħidu jistgħu jxorbu daw għandhom aċċess biex propri jixtru d-dem ta' dies. Ikun medically proof dax dawn fosthom manka tobba jixtru daw għandhom ċertu kuntatti tajbin. Fejn inti tista' tixtri literalment d-dem. Nifhem jekk tkun konsens. Li konsens li ġdan ikun hemm min jaqta' subajħu pereżempju ħadd ieħor jixrob l-dem dak il-ħin, fehmt? Naqaf fetish kara, jamma tkun b'konsensu hekk. It's not really a fetish, għax there's nothing erotic or about it, jiġifieri. Ija, jena ekki kolli fetish. Imma għalihom. Eżempju, kolli fetish għal McDonald's, eżempju. Ma dak aptit, mux fetish. Ma nasibx li inti jek tara Big Mac ħajqum, lek jiġifieri issa ma. Għallik, għallu. Ma jiġifieri, imma dan literalment it's a lifestyle for them, jiġifieri mux kulħadd jagħmilha jiġifieri huma fil-verità li jagħmlu balls, ikunu libsin, Ostja l-anti, tipo Aristot. Fat il-venues li jkunu fihom bellezza, fuq kastelli qed nitkellmu hawnhekk, letteralment. Mhux ġo xi klabb. Iġbri xi ħaġa ovvjament involvi ħafna flus. Jien propju ġejt affaxxinat fuq vampirizmu minn dejjem kien jaffaxxinawni, ovvjament aħna f'xena tagħna l-Gothic il-Vampire hija xi ħaġa li taffaxxinana. Barra nħobb l-istorja allura fejtlu daw it-tradizzjoni tal-qodma bħala history lover iktar nixrobhom, però meta mortem u bdejt nesperjenza daw il-vampire events, vampiric events, hemmhekk ġejt literalment għax dawn in-nies literalment they live the lifestyle. Għadek tmurrer? Jew ma. Il ħafna mamur. Għadni niġi mistieden imma il ħafna mamur. Estja, meta titkellem ma' xi ħadd qabel ma nagħlqux biex ma nżommux hawnhekk. Meta tkellem hekk xi ħadd ma' xi ħadd fuq dawn l-istejjer tal-paranormal u stejjer u hekk dejjem jidħol l-element tal-vampir ostja, dejjem. Ifimni, il-vampir fil-verità l-onis il-bniedem dejjem huwa affaxxinat mill-paranormal. Ħajjgħidlek ma nemminx u għandek kull dritt ma temminx. Bħal m'għandek kull dritt temmen. Però xorta jaffaxxinak. Il-paranormal minnu nnifsu jaffaxxinak. Issa mhux qed nitkellmu fuq okkult jew fuq hekk jew fuq hekk.
Kellu fuq paranormal in ġenerali affaxxina, kissa ovvjament. Iktar ma jkun dark, iktar ma jkun hemm storja. Il-biża minna nifisha l-bniedem tbeżza u ma taffaxxina ukoll. Inti taf tkun pereżempju tibża minn nemlu, imbagħad tkun hemm horror film il-ostra ma titilfux. Meta kultant tkun għata tħossok naqra ħajter ġejsek, allura kisu jfittxuna. Per eżempju, jiena l-horror films minix satejli possibbli, jiena it-tinix film li huwa gori, ġvejri kun hemm xi chainsaw qatta u dem ħireġ. Dak il-tip ta' gimmicks mhux xi fen tagħhom ma jdejqunix imma tal-films ta' Rob Zombie fil-verità. Rob Zombie naħseb huwa l-uniku director fil-gor li veru joġobni. Se jista' jkun joġobni bħala artist fil-mużika wkoll imma Naħseb l-aħħar film gor li rajt li ma kienx daqshekk kek disturbanti li rajt Hardcore Henry. Alright, rajtu, u sabiħ. Pero still, mhux għax disturbanti, jien nibda naraw messaġġerati xi kultant. Ejwa. Dak id-dem jisu funtana u jisu jekk jiena għaddejjani. Però mbagħad horror film sabiħ meta tipo ħafna. Suspense tipo Shining, ta' fint. The Exorcist l-ewwel wieħed speċjalment. Fejn għandek dik l-element ta' qtajja. L-ewwel film tal-biża li niftakar f'ħajti. Jien The Exorcist. Shining. Jien The Exorcist. Kont fucking żgħir meta rajtu Shining. Jiena jibħali kemm jiena aħna The Exorcist ħareġ naħseb fl-80s forsi jista' jgħidilna jew. 73. Jerġa'. Imma Erġa' ħareġ ir-release. Xena tagħha niżlat taraġ ras għal-isfel. Alright, okay. Dak meta ħareġ? Dak fl-80s mbagħad. Fl-80s. Malejna dak dan ovvjament taf it-til tkun għall-sekondarja dak isbin kulħadd bil-qassam u jbaddel il-VHS. Issa u tiddobba xi film tal-pastaz, jew xi horror film. Dak isbin is-subien hekk konna s-sekondarja jew xi porn jew xi horror film. U niftakar. Jew xi każett. Ta' Dum Victor. Jew xi każett ta' Dum Victor, grek każett. Dak għadu għandi ximkien imma Jekk jessejbu. Nħalsek, men. Nħalsek. U mir-kondux kasab li għadu nrekordjaw. Ximkien jgħat bxie kaxxa. Rrit nsibu. Madonna, men, jgħin u karni tarandu l-oħra. Pero. L-iktar let niprofa nsib tal-parlament. Ejjo, tal-parlament. Dik kolla, fl-istess kaset kolla għandek. Ma mux tal-parlament ta' Joe de Bonogrek. L-oħra. Ma nafx, mela. Boqambit. Le, dik ma għandix. Pero, niftakar id-dubaj dal-imbierħ Exorcist. Issa, inti tifhem dak iż-żmien. Jiena d-dar horror films ma konx nistgħu naraw. Xi kienet xi ħaġa li kienet b'xi 89 kienet daqsxejn band il-ma ma kienet ħallina naraw horror films. U kellha raġunijiet tagħha veru, u kellha raġun. Għax li ħassarni kien. Darba minnhom jew marru għand in-nanna nsejġ naf li kont spiċċajt waħda id-dar kienet tiġri, fis-sens spiċċa waħda xew marru għand in-nanni tkun nibqa' d-dar nlaf fuq il-kompjuter jew dak ismin kelli amiga inkisser joystick fil-ġimgħa. Bil-keber fil-aħħar tal-80s u fil-90s jifhimni. Ovvjament ta' tissa ċans. Issa qed naraħ fil-għodu fid-dawl tax-xemx, mhux fid-dlamu hekk. U literalment ħassarni minn ġewwa. Dal-imbierek film The Exorcist. Li għamilt 6 xhur nimxu nħares warajja. Tal-biża, jiġifieri dak huma l-horror films li dawk horror films iżbillhom naraħ. Forsi għamilix l-istess effett, u tuża kelma forsi, jiġifieri minn ixċer. Jiena l-aħħar film li ħassarni qatani dak ta' xizzab jismu ta' Emily Rose. Emily Rose tajjeb ħafna. Dak l-aħħar film li ħassarni konti qed ħarar il-ex hekk u mbagħad ma kienx hemm dik il-biċċa fejn jiġib dak il-dija ġol ġiċi u ġol isħab nsejġ kien. Skur, mela, fil-ċiċ naħseb. U f'dak il-ħin hekk kulħadd inħasat hekk, kien ħsat men ġej tibla dak il-ħin. Jiena li waqt mill-aqwa horror films biex ma nkomplux next-end jew per li waqt mill-aqwa horror films jew għal waqt li t-liktar joġobni kien Blair Witch Project. Kien oġobni ħafna kif inħadem. Għax dak kien inħadem idilli b'VHS cameras. U first person kien hemm shots first person, no? Dak il-gimmick kienet li dan huwa lost footage. Eżatt, Nisbelawa kienu. Ma jiena li kien maħdum tajb, mhux se nidħol fl-istorja belaw ix-xew le. Jiena li kien oġobni kif kien maħdum, u aħna konna rajnih is-sinema dak iż-żmien kien ħareġ is-sinema u it-tiksaw xtajja tajbin ukoll. Niftakru jiena ħareġ ġost is-sinema dak. Blair Witch Project mela tajjeb films. Kif saru jinħadmu l-films u hekk kif naqbad ngħidlek. Jisa l-era tan-90s l-aħħar li vera kienu hekk. Ma ngħidx ta' naħseb illum hawn films tajbin, forsi għax illum jintuża ħafna CGI.
Ejwa. ħafna. Dik orra, dik nifmek imma stil ta' joħorġu films tajbin. Anki eżempju, qabel kont nħobbaz nara Evil Dead, l-lum għalla tara Evil Dead, s-serja li ħalli għamlu vera kienet cheap. All right. L-lum il-horror imbidel ukoll. Il-horror imbidel iva l-lum. Għandek films bħal The Witch, jew films bħal The Lighthouse, eżempju, li qed l-horror ma l-affarijiet psikoloġiċi. To be honest, The Lighthouse rajtu dal-axħar these last 2 months, dal-axħar xarajn. Kelli għanda ħabiba tiegħi u għatli qatrajtu The Lighthouse għattila le, għatli Melissa, għatli kif kun għanda għatli speċi naraw, għatli u propja tlajna naraw Frankenstein l-axħar wieħed. Imma dejjaqnix, to be honest. Imma ħarġu 2 f'daqqa. Ascom play through. Lip play, no fun. Mlejn ma dejjaqnix u ġobdi. Għara kien flop, stennejtu li ħajkun aħjar, ostja. Issa kattara pre-wedding. U bat wara għalti dan ġirajtu The Lighthouse għettela le, u bdejt naraħ, u għadni niprofa nifem eżad ġara sallum. Dal-film għetnir kif għalek moħħok. Sabat asrajtu. Isma minni jak ħataraħ, tiħu xej qabel. Tiħu xejn. Għaxin li ma niħu xejn, laqasni ġoġin kif tafit laqasni xropjen, u koll għadni moħħi mifuq sallum xarej wara. Għaxan din tiprofa nifem. Ġġara, ma nafx. Istaqsirix. Ħalli kek bi question. Question mill-bidu sal-axħar kien. Fi kif jedda? U għetnejlek tal... Kunu 3 irġiel daw? 2. Le, ma mux l-istess wieħed. Rajt ieħor kunu 3 irġiel. Black and White. Black and White. Le, ma mux l-istess wieħed li rajt. Fuq Lighthouse. Dak l-istess direttur ta' Nosferatu. Eżatt, l-istess. Aha. Ija, l-istess. Assa nitħon nittawallu, ma għanni ma rajtux. Pala stampa għamdu stampa sabiħ għedha d-direttur, għaxan kan Nosferatu għandu stampa bellezza. Ġviri. Da, xismu? Lighthouse, bis jismu? The Lighthouse. Nitħon nittawallu. Isma minni għax sabiħ imma jis li tkun in a good mental mood, jek tista tarħu wara forsi f'ġurnata offa ħjar mill-li tkun għadek kemm ġej minn tabel xinti naf li taħdem fil-odijiet kmini ħabba xolti. Meta. Jiġifieri appuntu, jiġifieri imma għax minna tjara il-podcast intiħ parir jara ħek uħob da tip ta' films daqxej mifqwejn. Tawallu żgur. Jena li għadakka kif għandu jisa xismu, kif suppost ikun il-horror jizviluppa żminijiet tal-lum, għax ma nistawx nibqgħu bil-jump scares. Proset, ejja naqbel mjak eżatt. Ejwa ġu. Tal-horror dak li. Ejja. Jenu, l-lum ċertu horrors ma sax tamlom kif trid il-political correctness kollha li teżisti. Sa mhux se nidħol jekk ix tajba jew le, dik inħalli għal-podcast oħrajn jiddiskutuha. Imma stil ċertu affarijiet tiġu maqtwejn xi ma tistax tagħmel dak li trid. Allura naħseb fil-meħeb bħal The Lighthouse naħseb veru ħad direzzjoni veru. Milux kontrajt qed nara film. U in a way scary, x'il Madonna jismu. Imma sempliċi għax il-ħaġa kienet li dabni den fin-natura tipo u kollox qed jipprova joqtlu. U bil-lejri jar kif ħajstaħba u... Imma kien trippjat jew xi ħaġa? Le, just bniedem primittiv qed jipprova jgħix ġol-ġungla. Nsejx il-Madonna jismu. U kollox qed jipprova joqtlu ġifieri l-annimali u hekk. Jiena wej ukoll skeri. Toqgħod taħseb fuq amen. Għax għandek l-elementi jaħdmu kontrik. Il-predaturi jippruvaw jikkaċċaw. L-element tal-mewt li minnu nnifsu tiġawwa tal-biżaw. Ġifieri kollox qed jaħdem kontrik u. Tittara kif ħatagħmel billej kull jum fejn tkun, jekk ux fuq xi siġra jew jew da. Inti qed tipprova timxi biex issib tiekol. Jiena wej scary man. Minn dawn in-nies li jintilfu ġon natura, vera fucking scary. Nistgħu nikkonkludu hekk ħalli ma nżammux ren. Nirringrazzjak. Passoltu sajjan, thanks ta' kollox. Nagħmlu oħra ġmin. Ejwa, sa rridu nagħmlu oħra, għandi xi ħaġa f'moħħi. Tkun relax imma. Ħajgħaddi l-festival u mbagħad għandi xi ħaġa f'moħħi. Nixtieq insib xi ħadd li nagħmlu seance. Jekk forsi ta' xi ħadd li jista'. All right. Kell saqsilek xi ħadd. Ma nixtieq li niffilmja u li tkun xi ħaġa. Nitnaw jaċċettax li jiffilmja.
ovvjament progressiva biex narmu n-nies u nedukaw n-nies. Għal-kem jien per eżempju ma nemmix fiha ħaġa xorta lest I'm willing to try. Issa Ghost Hunter qed niġi magħkom, Ghost Hunter, ma kiet issa, ma kiet. Ghost Hunter tajba saret niġi. Grazzi Ren, u grazzi li s-sammija tal-li rajtuna sawa. Grazzi ta' kollox. U grazzi li. U għadu attenti bil-lejn, ġorru salib magħkom. U l-basar. Eżatt, il-tew. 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 Tew, ma' l-ostja. Il-tew.